Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Miniso, Amrita Footcare and Wellness Center, Lourdes Opticians. I still remember going shopping, fetching Nanna's list and adding a few goodies for me. The basics and the treats. The stuff for short trips and the road trips. Shopping for just us and shopping for all of us. The list might change, but the tradition remains. Welby's, we are family. 你好，您靠优品。Hello Miniso。再去靠 Miniso。Miniso。Marina Rigo, grazzi tal-li il-qajt l-istadina tagħna biex tiġi fuq Kellimni. Illum ħan nitkellmu fuq Robert li ħallina ftit xurilu. Robert li kulħadd jafu politikant, negozjant, involut fil-futbol, water polo, president ta' żewġ banet, minn kollox kien jagħmel. Però meta tkellimna u bdejna nitkellmu fuq il-marda, però qabel il-marda, xi ftit xhur qabel kellkom naqra ta' xokk fuq is-saħħa tiegħu. Infatti sena ilu kellu attak tal-ġebla, xu kien ibati bil-ġebla u it-tabib kien qallu di ġebla żgħira ħafna probabbilment tgħaddiha. Qallu oqgħod lejla hawnhekk, qallu hekk ma tgħaddix kemm niġbidilek, ġifieri xi ħaġa żgħira ħafna. Bil-lejl ċempluli li se jaħduh fl-ITU għax ma kienx qed joġobhom, il-ġebla iblokkjat u kellu infezzjoni kbira fid-dem, spiċċa l-ITU, induced coma u fl-ITU għal 11 days. Kien hemm ġurnata minnhom meta għajtuli u biex jiġu tfal ukoll u l-consultant għalina m'hemm xejn iktar li nistgħu nagħmlu, tajnih kollox hekk li tajnih issa m'hemm xejn iktar li nistgħu nagħtu. Jiġifieri hekk mhux ħajirranġa issa. Jiġifieri kien hemm ċans li jmut. Kienet jippreparawna basically. Min ġebla. Min frakka ta' ġebla, x'kieku ta' ġebla, frakka ta' ġebla. Infatti wara li neħu meta tara tajdi seta tqatlitu. Frak. Kien sfortunat u kien fortunat. Għax aħna konna kuntenti ħafna meta ħareġ. Minn bat l-għada, meta kellimna tabib, ġi għallina he's out of the woods. Jiġifieri daw f'sijat, tendejt f'sijat he's out of, għallina he's a fighter, għallant he's out of the woods. Għamel s-ġimat l-isptar, un-bad, but anke recovery kienet tajba ħafna, very fast, and u għana konna kontenti ħafna, vera relieved. Kif bidlitu? Li għax naħseb tinbidillek naqra. He became apprezza l-ħajja aktar, beda japprezza l-ħajja iżjed u hekk u kien dejjem jgħid kemm jiena fortunat li ħriġt minna. Għax ma tantx toħroġ minna septicism. Konna kontenti ħafna għadna daw iċċekkjaw minn fuq s'isfel. Għax it-testijiet u kollox għamlulu. So qalu issa nibda ngawdi l-ħajja. Issa il-biznis hemm it-tfal u nibda ngawdi l-ħajja. Xorra naf, kien se jagħmel u rrid isifer, rrid imuru kien iħobb ħafna l-bewt u rrid imur ovvja kien jagħmelu check-ups għax tal-ġebla dejjem. U għatlu peress li fis-sajf iktar jabduk attakkiet tal-ġebel għax jgħid dehydrated u iktar jabduk. Għatlu jekk semmorru l-Greċja semmorru l-bod, mur għamel ċekkja l-ġebla. Kombinazzjoni ġifieri, għatlu go check up. Ix-schedule wan kienet f'November. Ġifieri da kien Ġun. Għar jiċċekkja l-ġebla, just in case, hekk għandu xi ġebla jew. Flok għallulu għandu ġebla, għallulu għandek tumor.
And that was Dana a nightmare, basically. He was very positive u qal ħan iġġilida. But cancer is cancer. Fil-fatt inti kont għatli, tajdli li he was very positive, pero għatli u koll li ju kien jibza ħafna, kien jaqbdu riħ. Qabel hekk kellu l-influenza ommi ma. Pal-irġil kollha. Pal-irġil kollha, eżatt. Imma dis impressjonana x'għadna sara x'inhu ġej. Impressjonana qatt ma kien ikerger biex imur għall-kimo, qatt. Naħseb għax hu kien positive, il-kimo kienet jaħdem, naħseb għax kien positive, you know, kien jaf tax, kien jgħid xi kultant hekk ngħix. Imma dejjem kien jaħseb li jagħmel xi snin, xi 3 snin oħra, you know. Kellu fiduċa li l-kimo ħajaħdem jagħmel ftit snin oħrajn, you know, u jgawdihom, jgawdi tfal, jgawdi n-neputijiet. U hekk, imma fil-fatt għatli li anke l-nies l-oħra li kien hemm fil-ward miegħu. Mela dejjem kien jgħidilhom lejja niġġilduha, li kulħadd kien jgħid, anke lit-tabib kien jgħidlu ħan niġġilidha. U kien jgħidlu it's part of the cure. Li tkun so positive huwa parti mill-cure. Imma għatli li ġew ħafna nies jippruvaw jaraw l-isptar. Yes, anke kien iġemplu li lilu kienet tagħtih kuraġġ ta' wkoll. X'ħafna nies kienu jgħidulu l-istejjer tagħhom li huma għaddew minna, lura inti tħossok le kienu ħafna. U waqt li kien jgħat l-isptar, beda jaħdem fuq puttinu. U għat li bdiet kif bdiet di? Darba niżel għal MRI, kien hemm dit-tifla. X'kella dit-tifla? Ma nafx. Imma dit-tifla bl-ebda mod ma ridet tagħmel MRI. U bdew jippruvaw jikkonvinċuha. U qalu li importat tistenna ftit forsi nikkonvinċuha biex għalhom le no problem, you know. Sabad ma konvinċuwix, kellhom jerġgħu jitellawha u miskina kellha tagħmilha under sedation u għamel tiegħu u tlajna fuq. Qalli għada nċempel ir-rini, ħanibda naħdem ħanajn ta' putina. Għatlu, x'kien? Għallim ħabba dik it-tifla. Tarrom ibbatu, hekk. Għatlu, vejta f'xkella. Għallim ma pritax. It-tfal ibatu. U naraw kif nistgħu nawa iktar comfortable hawnhekk għal daw it-tfal. U xara naf fil-ħodu ċempel ir-reni. Reni tela għalilhom x'għandhom bżonn u beda jaħdem. Ġifieri f'ġurnata waħda ġabilhom kodba, games, ġifiri, ċempel xo ma kellux jagħmel meta kien qed jagħmel il-kimo. Dejjem fuq il-mobile ċempel. Kien iżomm ruħu okkupat ħafna. Għax hu hekk imdorri, u ma kienx imdorri, kienx jaf ma jagħmel xejn. Taħseb li l-ħajja u l-istil ta' ħajja li kellu dejjem on the go, dejjem busy, taħseb li affettwat forsi il-fatt li qabditu li marat? I don't think so, ma nasibx. Ma nafx, minix tabib ma nasibx ta. Kontu għedin tistennew imma li ħallikom daqsek malajr. Mux daqsek malajr, no. No, għax il-kimo kien qed jaħdem u t-tabib kien jgħidlu l-kimo kienu vera kontenti. Again, sibna li għajx f'nit snin oħra u mhux hekk millum għal-għadek, no. Fil-fatt mortu tieċ ukoll? Kien martiċ, ġimma qabel, kien martiċ tal-ħbib tagħna. U ħad gost li martiċ, għax anke ħad gost ħafna xra l-ħbib il-klikka tagħna, l-ħbib tagħna veru sew u it was his goodbye mbagħad to them. U laqas jaf. Ma qisu kienet jgħid goodbye. Qisu kienet jgħid Rom. Għax aħna peress li kienet ismin tal-COVID, tantx kienu jħallu minn nis jaraw anke meta kien id-dar, xorta kien imur jaħdem, ta' kien wara l-kimo inti kollok xi jumej nil-bija bitek, imma mbagħad u kien jiġi jaħdem. Imma anke konna noqogħdu attenti min jitol fl-uffiċċju minn, you know, imma ba' COVID, l-iktar xejn iktar. Lu kien kien jokkupa ruħu, kien jaħdem, and it used to keep him going.
U fil-fattat li wkoll li ġimgħa qabel ma miet, he gave a speech. Mela, dak tal-chamber. Chamber. And jgħidulek, it was one of the best speeches li qatta. And kien eċitat, issa ma tantx kien eċitat ruħu, I mean għaxu turizmu kien jafu fil-ponot ta' subaj. Ma kien eċitat, I think more mħabba l-condition, u ovvjament u kien marlura. Ranis li ma kienu ilhom ma jaraw, jew ma kienux jafu, jiedu xawk meta tara ħana li naraw kull-jum, jien dik il-ġurnata rajtu tajjeb. Imma dawk li ma kienx imma mbagħad ta' speech, kulħadd jgħid, kulħadd iċempi li jibgħat li messaġġi speech ta' Il-funeral. Overwhelming. L-ammont ta' nies li kien hemm kif tħalt fil-knisja, ma ġenajt li se jkun hemm nies, imma mhux hekk. U l-fjuri li kien hemm li rrid nirgrazzja n-nies kollha li attendew, li batu l-fjuri, li batu l-litri, li tawna s-sapot. Overwhelming meta titħol hekk tibqa' kien ikun super proud, U naħseb inti wkoll kont. Ovvja, super proud. I mean, tajt, u nis, xtajt il-bib, għax ċerti nis ti-pretendi li jiġu l-funeral. Imma meta li niftakar, għax tkun naqra dejzjata, najt, anke daġi. ċerti nis li għat ma ti-pretendi li ħajġu ġew. Kellek torganizza kollox int? Ovvja. Okay, u domna x'kena l-partners tagħna li jiġu minn barra, kelli neputija li ridet tiġi minn barra. Allura domna. Sibna, I mean, immaġinajna li kien għax anke bejjed nies tax-xogħol, tal-politika, allura titorganizza il-parroċċja tagħna ma kienx kbira biżejjed. U trid torganizza anke seating u hekk. Insomma, ċemplulek, kulħadd iċempillek biex iġorru. Iva. Yes. U kellek anki toqgħod torganizza. U l-banet. L-banda. Għajli naqra fuq il-banet. Il-banet iktar ħassibhom it-tifel. Għax huma apparently meta tkun president jew president onorarju. U peress li hu kien ta' tnejn, is-soltu ma tantx idoqqu f'daqqa il-banet. U rridu wieħed idoq jidħol ieħor idoq. Meta joħroġ. U dik kienet wisq. Allura dnilhom għarek ta' tmorru ma' xulxin u ndoqqu trid timxi jiġifieri mill-bridge. Kellek 3 kwarti mixi. 3 kwarti mixi. U hemmhekk refgħu in-nies li rridu jerfgħu il-ħbieb tal-politika, tal-futbol. Kien hemm xi ħadd qed jieħu ssieb u għax kienet twila allura jinbidlu. U mbagħad biex jidħlu refgħu l-MPs u biex joħorġu l-familja u l-ħbieb. Għax hekk kien ikun irid. Aħna ppruvajna l-funeral nagħmluh kif kien ikun iridu hu. Infatti ma setax isir il-funeral li ma ndoqqux my way. Għatli. My way dik kienet il-favorita tiegħu. U għal-bidu ma tantx rid il-qassis. Għax jgħidu li ma tistax għattilhom ma jkantawx, ma għattilhom akkos li mmorru nkantajja jien. Imma l-my way għandu huwa. U daqajni jien. U rnexxielek. Irnexxieli. Għax dik kienet is-song tiegħu. U għatli ġew ħafna nies fuqek wara u kollha jgħidulek kemm nies. Kont naf li jgħin in-nies, ngħid il-verità, u infatti anke meta tkellem il-qassis fil-funeral qal Robert kien jgħin ħafna nies laqas Marina ma taf kemm kien jgħin u dak il-ħin x'qed jgħidha. Naf. Imma minn ħriġt mill-Knisja ġew nies fuqi jgħanquni jgħidula x'lini jgħini. Fil-karozza tfellet ilhom. Daħna ma nafux ta' kemm in-nies, daw in-nies qatt ma rajthom. U l-litri li rċevejtu u t-telefonati kollha jgħiduli kemm għenhom. X'għamilhom ma nafx. Qatt ma kien jgħid.
imma impressive, yes. Infatti, ħanikreaw foundation biex inkomplu minn fejħallaw, iż-żarbun kbir ħafna biex nitlu fi, imma ħanipruvaw ħankomplu fejħallaw għax hekk ikun xtaq. Infatti kien jgħid li l-wieħed mit-tfal kien jgħidlu għax hu il-motto tiegħu kienet il-ħajja sabiħa, għejxa, imma għamel il-ġid. U nippruvaw nżommu dak il-motto. Għax hekk ixraq. Fil-fatt kelkom l-attività ta' Puttinu. Kienna 3. Kelkom 3. Għax hu meta kien ikun l-isptar u kien jagħmel jumej l-isptar jagħmel il-kimo u fil-għodu sakemm kont imur jien kun joqgħod jorganizza l-affarijiet. U kien se jagħlaq 50 years fit-turiżmu. Allura rrid jagħmel xi ħaġa kbira. U kien għamel din lunch mal-istaff, mal-hoteliers, ma kollox. U kien anke l-speech kien beda jikteb li xħajajt. Mbagħad organizza ħaġa oħra biex jgħin hemm daw it-twins Len, Jacob and Len. U wieħed mit-tfal kien u ġabru l-fondi għalihom u għalissa norganizza ikla. U kienet jorganizza di l-ikla għalihom. U mbagħad qal rrid norganizza sa għal-Puttinu wkoll. U għamilna waħda għal-Puttinu. Issa dak kien biddihom hu. In the meantime it. U għadna le namluhom żgur. Nkomplu. Allura biex namluhom kena nitlu fil-mobile tiegħu għax ma nafux min kien ġej pereżempju entertainment, min kien stieden. U sibna anke l-speech li kien beda l-speech, infatti l-speech għamilni sa fej wasalu. Wow. Raħ wieħed mit-tfal sa fej wasalu. Naħseb kien diffiċli. Ħafna. Għax hu kien il-mobile ma tmissulux. Jiġifieri t-tfal in-nepotit kien jagħtihom il-kollox, imma l-mobile ma tantx. Isek qed tħossok qed tidħol in his private. U anke hemm sibna ħafna messaġġi, grazzi ta' hekk u grazzi ta' hekk u grazzi ta' hekk. Le dik I think kienet l-iktar ħaġa diffiċli biex nagħmlu. Emotional u kienu ftit wara li ħallina because l-ewwel waħda kienet 1st, 2nd u 11th of December. U ħallina f'Ottubru. 18th October. Però meta tkellimna jiena għatlek isek pereżempju. Fl-istess ġurnata mit il-papa ukoll ta' David Aġus. Fl-istess ġurnata. U inti mitlek ir-raġel u ċempilt il-David pjanajt miegħu biex il-funeral ma jsirx. U l-funeral tal-papa ta' David kien ġurnata qabel ta' Robert. U inti mort. Yes. Kif kellek is-saħħa tmur? Ħassejtni li għandi mmur, dejjem rajt rispett minn għand David, kombinazzjoni missier David kien l-isptar l-istess minn li Robert kellu septicizm, jiġifieri kont naraw. U kieku kien imur. U kieku għadu ħaj kien jgħid li trid tmur. Għax hekk kien jirraġuna, rispett kien importanti ħafna lih. U mort. U inti għandek ħafna dan li tkellimni dan is-sens ta' obbligu li trid tagħmel. Li xtaq li jkun magħmul. Għadni sissa, hekk ikun irrid allura mmur. Per eżempju, anke kellna interview sigħat wara limit. Jiġifieri meta ċemplura kon għadna l-isptar u tfal qalu li le, ma nagħmluhiex. Tilhom okay, nagħmilha jiem waħdi fil-każ. Għax Robert hekk ikun irrid. Dadi u anke tfal saru hekk. Għax hekk ikun irrid id-dadi, mela nagħmluha. Isek you live his legacy. Yes, we want to live his legacy, yes. Għax ħaqqu, let's face it. We want to kemm jista' jkun irridu nħalluha alive. As much as we could. Obviously, irridu nħallu his Facebook alive,
li kien jagħmel. I think he deserves it. Kellimni fuq Bettina. His pride and joy. Għanna żewġ neputijiet, Bettina u Oli. Dawk naħseb kien jgħix għalihom, kienet jiġġieled, kien anke hekk ġurnata ma tantx kienet iħossu tajb kien jaf li huma ġejjin, kien jagħmel dak is-sforz biex ikun, jista' ikompli magħhom. Kienet tinkieħ ħafna. Dejjem tinkieħ, dejjem. Imma meta dnila nannu sikk, għax aħna ħjar impreparawha u sejjer l-isptar spiss, daqshekk inkietu u daqshekk. U anke meta dnilu li ħallina, meta dnila ridet tiġi u ridet taqra bidding prayer fil-knisja. Kidbitaji. U kidbitaji. U tafablament. U tafablament nasabek insaqsijela l-lum tafa. Inti tafablament u kol. Għax ġalni għati praktis. Jaw bdejna għidla se jkun hemm ħafna nies. Allora kienet tagħmel il-pupi u tippraktisja ma' l-pupi. X'kienet il-bidding prayer? Bidding prayer kienet nannu. This is not a goodbye. We will miss you very much. Mbagħad u kien jagħmel il-panini stickers magħha. I will continue sticking the panini stickers with Nanna. Ta' tifla li fil-noċe. U jilla li natlu għalek fil-knisja, specialment meta rajdaw kien nies kollha. It was televised ukoll. U televised. But dik ma kienx taf, so it doesn't matter. Għatlu għalek taqta' qalba, anke tkun miexi tila biex taqra. Irġa' niżilha lura ħalli għaddi tifla, kulħadd jifhem. Ma xorra naf għamlita. Statek, għadetek, imma għamlita. Għal-kulkura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għanejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista jabxejn. U issa anke nġibulek nuċċali dar, għall-appuntament ċempel 21381226. U fil-fatt għandha t-teorija tagħha tan-nannu, il-closure tagħha. Il-closure, xina I was ek li tiġi l-funeral. I għalt li wara l-funeral, għalt li, Nanna was in that box. We walked the bridge with the banda. Then the angels came and they took him up to heaven. Before he went into... Qabel ma tħalna fil-knisja. Għalija fuq it-suntir. Ġew l-anġeli u tellaw. Ma kienet closure għalija. U pinġiet. Tik fani għana fil-ġurnata ta' qabel. Issa jew indunat minn I don't know, il-ġurnata għamlet picture, il-familja kollha, ħana kollha, u lilu għamlet xieħ bil-bastun. Ġifieri kienet tettarraħ. Mhux is-soltu. Mhux is-soltu. Għax hu kien jilab ħafna magħha hekk, ovvjament kien naqas ċertu affarijiet li għamel magħha. Infatti qiegħda miegħu. Marrit miegħu. Poġġejta miegħu. Sabiħ. U wara l-funeral, kif ħassejtek issa li il-ħwejjeġ tiegħu? Dak l-ewwel ġimgħa. Neħid kollox. Naħseb ftit minnhom qabel il-funeral bdejt inneħi. Wow. Għax irraġunajt iktar ma nħalli sessirar, iktar diffiċli, iktar kif edek taħt xokk u ting. Namaj kollox. Imma naħseb tħares lura u tajt kif irnexxieli nagħmel dawk l-affarijiet kollha. Tkun naqra ġejna trance. Tkun aħe. You will be a bit in a trance. I don't get it ta. Għax let's face it, il-ħajja trid tkompli sa tas to be done. Jiġuk ta' momenti. U jiġuk momenti korroħ ukoll.
Imma, mbattajt, come on, u kien, life goes on, jan komplu. Fil-fattu kien jgħid, u tġatti l-għdin għaġbis vera sabiħa, mawx problema fid-dinja li mawx soluzzjoni għalija. U kien jiprofa sal-aħħar sa' kemm jisib soluzzjoni. Kien dejjem ejja xi ħaġa nsibu. Forsi mhux the full solution imma xi ħaġa ssib. U I think mort ix-xogħol, għall-ewwel diffiċli għax anke tintaqa' man-nies. Ovvjament anke tidħol l-uffiċċju. Diffiċli. Anke kienu jħobbu. Anke għandna staff lilhom magħna aktar minn 20 sena kien isu missierhom. You know, allura sakemm you break that ice. Rid nagħmel kollox, get over and done with. Is-santi ma tantx rid tagħmilhom imma. Jien nobodhom is-santi. Nobod, infatti dejjem ngħidilhom it-tfal. Meta mmut jien nobod ir-ritratti ngħidilhom santi tagħmlulix. U jgħidu li veru ma nsibux ritratti tiegħek għax nobodhom. U meta ġiet għattila u le santi le, għalt li aħjar tagħmel u anke tfal qalu li ma aħjar tagħmel. Tla rajt għamlu ftit. Tajtom ritratt, hekk l-ewwel ritratt ġividi. U hekk fil-għaxija meta kont fisodda dak ir-ritratt vera mhux Robert. Kollu sut, kollu ngravata. Bat messaġġ it-tfal, tilhom ħanbidel ir-ritratt. Qalu li tibdix ma x'jien inħobb inbidel. Tibdix ma, tilhom le ritratt ta' Robert, casual, bix-shots, ritratt fuq il-bowt. U dak ħan għamel. U dak għamilt. Infatti min jafu sew, kulħadd kien jgħid li għada fuq il-bowt, għax hu hemm kien il-passatemp tiegħu, hemm kien jirrilaksja fuq il-bowt. Dak kien Robert. Fil-fatt għat li ċemplulkom ukoll anke minn sqallija. Mela x'aħna spiss imorru sqallija kienu ċemplunna xaraw ekku veru għax qalu li smajn. Flista ċempli xi ħadd ieħor. Ta' fejn konna morru niklu hekk. U mbagħad inti ridbiħ għall-bowt. Ejja. First reaction hekk kienet. First reaction kont għanni l-isptar, tfal għattilhom imbijaw għal-bowt. Ma ridix. Ġimma warra għattilhom, bdiet l-ideja ta' għaseb inżomm, ma naraw kif immor. Ma tajnix kasek. Il-bowt hija l-unika ħaġa li għadni ma morġ fuq mindu miet. Mhux se tkun faċli, għax dik għalih kien ħobba wis il-bowt. Tlesti għalija bil-mod. Sad, mux ħatkun faċli, ma namluha. Tlesti dal-waqt. Għax il-season ħajibda. Saniħu ritratti għaw fuq il-bowt. Xikun maħna jem. Dawk u koll affarijiet isek tritħossu miegħek. Tkellmu? Xikultant anke xikultant najdlu Rob, bellajt li kanna. Għax xikultant xi affarijiet ngħidlu għaddi tiegħek. Jew meta nirrabjaw għal xi ħaġa ndawrulu is-siġġu tal-uffiċċju nagħmlu ħares lejl ħajt. Iddawru siġġu ħares lejl ħajt. Għax ikun bella l-kow xi kanna. Ikun bella la xi kanna. Imma konna ngħidilu anke meta kien għadu ħaj. Ma dik kanna. Għax hu kien jidħol f'ħafna affarijiet. Naħseb għax kien irid ikun jgħin. Ma bad kien iddaħħal magħna l-inna jiġi speċjalment lili. Ngħidli ma' Rob, intriġ tal-politika mhux jien. Kif irid nidħol jien fiha wkoll? Wejja. Ma tantx kien jieħu new f'announce, allura għalhekk anke kien jgħinu hekk għax hu kien iħossu hekk trid ma nafx kif hekk. In-nies iridu jkunu aħjar. Fil-fatt inti għatli li anki kien jinteressaw ukoll f'ħafna nies, pereżempju għat li darba l-konsulent kien bil-maskla u marfux, un bat għat li meta neħħal maskla għallu illa mi inti dak li toqgħod hemm. Dak meta kellu septicism. Għaxu, ma tantx kien jiftakar in-nies bl-isem meta jagħmel house visit, imma d-dar u l-kulur tal-bib kien jafu bl-amment. Dak kien dejjem qed ikellmu ma bil-maskra ma tantx tarafhom maskra. Darba għallu hekk meta kienu rajt, għallu mhux qed tarafni Rob, inti tafni ta'. Għallu u neħilu l-maskra. Għallu inti toqgħod għandek bib pereżempju waħda number baqgħek da, għallu u toqgħod dik it-triq. Kien jieħu l-interess. Miet ukoll 10 tiem biss qabel ma kontu ħatalqu.
43 years mżewġin. A lifetime. A lifetime. Fil-fat kien jgħidlek kien jiċċajta miegħek. Li kieku qatel il-xaħat kien joħroġ mill-ħabs mhux kien fil-43 years miegħi. Yes, a lifetime. Konna għadna żgħar tfalu. Jien iżewwiġ ta' 21 u kellu 25. U ltqajt miegħu ta' kemm kellek żmien? 18. 18, ġifieri inti. A lifetime. Kif imma Tliet kwarti ta' ħajti. Kif għaxina laqqas issa nimmaġina ta' kif tinbidel ħajtek għandek minn mindu kellek 18 ma' dan ir-raġel li inti dejjem miegħu, dejjem tgħinu, dejjem kont tkun miegħu. U f'daqqa waħda, all right, mhux f'daqqa waħda, ma xorta f'daqqa waħda, veru f'daqqa waħda, ma f'daqqa waħda dil-persuna tisparixxi totalment minn ħajtek. Jiġu ġranet li tajt għarra meta ħanajt il-Robert kem se jitħaq per eżempju. Tinsa. U għat najt għajma mar. Ma mxiex taħmelu. Life has to go on. Taddatta. Trid taddatta. U ma kienx ikun iridek li toqgħod, trid taddatta. What for? Let's face it. Ek tkun hekk int, imbagħad tirrifletti fuq it-tfal, fuq ma min taħdem, fuq il-ħbieb. Għandi l-familja u l-ħbieb vera jgħinu, ġifieri għandi ħbieb tal-ġen. Tagħmel differenza kbira, Għax inti taf li jekk inti dawn se taqbad tiċċempel xi ħadd minnhom għandi nervillum. Tajn ħafna. Xaġa li forsi ħafna nisma' jafux li kien devot ħafna jingħas kont naf minni lil Santa Marta. U laqas naf kif sar devot ta' Santa Marta minn qalbija ħafna. Il-ġurnata taħja nadza 3 u ironically għalulu li out of the woods ta' septicism nar ta' 3 u miet nar ta' 3. Ħafna kien devot. Kif kien jiġi xi ħaġa Santa Marta. U issa intkom? Sanka ħna, jiena. Fatti anke fuq is-Santa ta' dingem sa' il-talba ta' Santa Marta. Ifissat kien fiha. Kien raġel li kif tkellimna kien umli. U funny enough, very opposites attract. Għaxu iktar kien jisti minni, sakemm jidrak ma jiċċajtax hekk u narak darba nibda nitkellem imma mbagħad il-politika vera kienet toġbu, jiġifieri la kien idejqu il-kameras, la kien idejqu il-mikrofon, jindem ngħidu ġibunix. Xejn ma kien idejqu. Imma lilek spiċċa kaxkrek ukoll, kont l-ewwel mara sindku. X'għalhekk għatlek bella li kanet. Ta' slima, 3 ġimgħat qabel, 4 ġimgħat qabel. Waħda li tfajt in-nominazzjoni. Hija qatt ma ninsiha dik. Tak darba ċempilli, kont edha għand il-beautician. Għalli mar, Dr. Gonzi jrid ikelmek. Le, għalli jien qiegħed ma' Dr. Gonzi, għatli waħa mhux ġejja li kell jien, u dak li. Għalli le, jrid ikellem lilek, għatlu li, x'għamilt? Kienu ġiġa saqsewni nies oħrajn qabel ma tilhom newwej u lilu ma tlux biex ma rridx idejjaqni. Għalli ejja, għadlu jien qiegħda għand il-beautician, għalli ejja. Sama mort, u kif tħalt wieħed li kien ġiġa saqsini għalli taf għal xi ġejt. Għatlu għal mhux l-istess risposta ħanti kif tajt lilek, koljarja. Tħalt hemm ġew. Ma tistax tajt li dort fuqu. Għatli Robert, fej ġibtni. Għalli m'għandix naqsa. M'għandix naqsa. U najt il-verità għall-ewwel ħattabbi kbir, l-ewwel ma kellix żmien. Tleġi maċa, ma nafx meta titgħan nomination, ma very short time. L-aħħar waħda li tfajt nomination. U bat ma rridx naqaċċajt. Żgur, għax la se nagħmilha sew, infatti kellna ċajta bejnietna. Għax jien ġibt iktar voti minnu l-ewwel darba li ħriġ minn meta ħareċu. Kienet ċajta kont hemm ngħidu mort aħjar minnek. Ir-ritratt kien jogħġbok tiegħek? Madonna kien kelli ritratt. Ektar ir-ritratt nixtieq insibulek. Ara, ġibt vot bir-ritratt.
mort house visit, u Li vera kienu jdejquk? vera jdejquni house visit ma kelli nagħmilhom, ħadd ma kien jaf min jien. U talt għandha u ma rridx jivvota, u għat insomma rrid nipprova nikkonvinċi u għatlu hekk tbiddel l-idea forsi t-deċidi li tivvota. Ħana tikkot tiegħi, ħares il-Marelli għalli kemm ikraħ dar ritratt. Bdejt nitħaq għatlu veru kemm ikraħ. Għalli il-Marelli kemm. U ġurnata tal-elezzjoni rajtu ġivota, għatlu għara konvinċejtek biex tivvota. Għalli u tant rajtek korrajt meta tlek kemm ikraħ dak ir-ritratt bdejt tatlax vera, ikraħ dak ir-ritratt. Għaxet ngħidlek Kollox ta' malajr. Kollox ta' malajr, ma kellix ċans, tieħu ritrattu, mut. Insomma, ma jekk Robert iddeċida li inti ridek tidħol biex tkun sindku u kont l-ewwel waħda mara, Askot naf dak it-tisbih. irnexxielu wkoll. Ma tantx kien jaqta' qalbu, ma tantx. Tantx kien jaqta' qalbu. Kien jibqa' dej sakemm tgħidlu iva. Però ntat li għalmenu konslajt ruħek li meta miet ma batix? Le, ma tantx bata. U laqas kienet jinduna li le, ma tantx bata. U kont semmejt li wkoll li sfortunatament ħriġna konna mill-COVID u dak kien xaġa li nkwetaħ ħafna ħabba l-biznis ta' tfal. Iżgur il-biznis għana l-COVID affettotna ħafna fil-biznis, ħafna. Imma kien rġiġa beda jara li xogħol reġa' ġej, ġifieri moħħu kien all right. U il-biznis meta sar viċi kap kien beda it-tfal kienu ġew fil-biznis, kienu ħadmu miegħu u hekk. Beda jara li jista' jħalli f'idejt tfal, jiġifieri hu moħħu kien mistrieħ li l-biznis all right hemm it-tfal u jista' jirrelax iktar, kien viċi kapu kien jaħli, mhux jaħli, ħafna żmien kien ikun istamperija, kien jaħdem ħafna hemmhekk u l-business kien għaddej, allura kien moħħu kien mistrieħ. U kien il-politika nieħobha ħafna, viċi kap vera agost, kien u he was u kien iħobb isu jikkrea challenge. Allura meta kien hemm challenge, meta u kien viċi kap, kien hemm il-challenge li jiġbru l-fondi. Allura dik kienet il-challenge tiegħu li jiġbor. Allura kien dejjem hemmhekk jara fejn se jġib flus kif se jara. Dejjem rid challenge. Il-challenge kienet tagħtih l-enerġija. Taħseb li kien hemm xi ħaġa li kieku xtaq li jagħmel u ma laħaqx għamel? Ma nasibx, na. I don't think so. Ma nasibx. U naħseb dik it-tik naqra serħan. Li rrid jagħmel kollox kien jagħmel. Għax ma kienx jaqta' qalbu, jiġifieri rrid jagħmilha, kien jagħmilha, ma kienx jaqta' qalbu. Kien jibqa' jistinka u jagħmel sakemm jagħmilha. I don't think so. Grazzi Marina, sirna nafu naqra iktar fuq Robert, jiena fil-fatt għatlek sfortunatament qatt ma ltqajt miegħu vera xtaqt, pero jena iltqajt miegħek u kif għatlek behind every great man there's an even greater woman. No, he was the great man. I always backed him. He was the great man. Kont dejjem warah, dejjem miegħu, dejjem tgħinu u dan is-sens ta' obbligu li għandek to live his legacy naħseb inti u tfal tiegħek. We hope we manage. Qed jirnexxielkom. Hope so. Proset, grazzi. Grazzi lilek. Thank you very, very much. You're welcome. U jina minn hawn nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali, lil Morgan, lil Jennifer Demek, the makeup artist, lil Intercomp għall-iPad, lil Garrick Stylist bil-prodotti Cotril u lil Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jum iġġub lilkom minn Welby's Supermarket, Minizo, Amrita Foot Care and Wellness Center, Lourdes Opticians,